Isem Malta, għal darb'oħra, imsemmi madwar id-dinja kollha b'mod negattiv. Hekk kif sit il-kumpanija 17 Black Jürgen Fenek kien arrestat allegatament b'konnessjoni mal-qtil ta' Defni Caruana Galizja. Siti u gazzetti minn madwar id-dinja rrapportaw dan l-iżvilupp f'kull rapport issemma Isem Malta bħala pajjiż li fih tirrenja il-korruzzjoni. L-akbar kmamar tal-aħbarijiet. Euronews. Fakru fl-assassinju brutali ta' Defni Caruana Galizja baċċena l-arrest ta' Jürgen Fenek. BBC iffukaw fuq il-protesti li saru fit-toroq fejn saħħu l-Maltin u n-nies tad-dinja jixir ilhom ġustizzja. Sky News tkellmu dwar Jürgen Fenek minnu il-fatt li allegatament kien se jaħrab minn Malta ftit ta' żmien wara li jismu mhux biss issemma mal-każ ta' Caruana Galizja iżda anke fil-Panama Papers. L-aħbar ingħatat prominenza fl-Ingilterra, Mail Online tkellmu wkoll dwar il-każ tal-arrest ta' Melvin Teuma, dak li msejjaħ middleman fl-assassinju tal-ġurnalista. Magħhom The Guardian u The Telegraph fost ħafna u ħafna aktar. U fl-Italja fost numru ta' siti u gazzetti TG.com irrapportaw il-każ fid-dettall fejn anke semmew kif Jürgen Fenek kien id-direttur tal-Elektrogas, kumpanija li blajta tagħha tela fil-Gvern il-Partit Laburista. L-aħbarijiet li ġraw f'Malta it-tlieta u l-erba' kienu rrapportati fid-dettall ukoll fil-Ġermanja, fl-Svizzera u anke fil-maġġor parti tal-pajjiżi fl-Ewropa, iżda mhux biss. Anke barra mill-Ewropa, fiċ-Ċina, fl-Indja, fl-Arabja Sawdita u fit-Taiwan, b'wiċċ Malta imħammar mal-erba' tirjieħ tad-dinja. Il-kumpanija ta' Jürgen Fenek 17 Black ila fl-aħbarijiet għall-aħħar snin wara li sar magħruf li minn din il-kumpanija bbażata f'Dubaj kienu se jsiru trasferimenti ta' miljuni ta' euro lejn il-kumpaniji ta' Keach Cambry u Konrad Mizzi fil-Panama.